F'perjodu ta' 5 snin pajjiżna avvanza 4 pożizzjonijiet fl-indiċi prestiġjuż li jklassifika l-iżviluppi li jkunu qed isseħħu madwar id-dinja kollha fl-ivvjaġġar u t-turiżmu fost 119 il-pajjiż. F'dan rigward Malta issa qed tokkupa l-34 post. Il-Travel and Tourism Development Index ikejjel il-fatturi u l-politika nazzjonali f'dawn il-117 il-ekonomija li jippermettu l-iżvilupp reżiljenti u sostenibbli fis-settur turistiku li jikkontribwixxi għall-iżvilupp nazzjonali. L-indiċi ġie stabbilit fil-format il-ġdid fl-2022 u kompla fuq dak li kien magħruf sa dakinhar it-Travel and Tourism Competitiveness Index li ilu joħroġ kull sentejn sa mill-2007. Bit-tqabbil bejn il-pajjiżi u l-klassifikazzjoni tal-progressi fl-iżvilupp b'mod individwali. L-indiċi huma meqjusa bħala gwida internazzjonali u jinfluwenza deċiżjonijiet ta' investimenti fis-settur waqt li jagħti ħarsa lejn is-saħħiet u l-ħtieġa ta' titjib għal kull pajjiż bilan li jiġu sostnuti l-impenji relatati għal aktar tkabbir. Interessanti li Malta li reġistrat skor finali ta' 4.3 minn 7 li hu l-aqwa skor possibbli kienet waħda mill-ftit pajjiżi fid-dinja li s-sena li għaddiet irnexxielhom jirkupraw kompletament mill-effetti tal-pandemija. Dan grazzi wkoll għall politika adottata mill-Gvern Laburista fl-aħħar snin, inkluż biex ma jintilfux il-ħaddiema fis-settur fejn in-negozji kellhom jingħalqu kompletament bir-restrizzjonijiet imposti waqt il-poplu ġie inċentivat finanzjarjament biex ir-rota ekonomika tibqa' ddur. L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Travel and Tourism Development Index tfasslet b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Surrey u jibbażata fuq tarif u statistika provduta minn organizzazzjoni dinjin fost l-oħrajn il-ġnus Magħquda, il-World Health Organization, il-World Trade Organization, il-Bank Dinji u l-International Labour Organization.